Il-Memorandum of Understanding ġie ffirmat bejn il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol, l-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi u l-Fondazzjoni Rise. Din id-dar se tipprovdi appoġġ lil priġunieri nisa permezz ta' tim multidixxiplinarju li jinkludi psikologi, ħaddiema soċjali, terapisti tal-familja u konsulenti tax-xogħol. L-inizjattiva li se jkollha investiment ta' kważi €9,000,000 fuq 3 snin se tkun appoġġjata wkoll minn sigurtà adegwata, inklużi kameras tas sigurtà finanzjati mill-Ministeru permezz tal-Aġenzija l-ESA. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri ddeskriva dan il-pass bħala wieħed importanti lejn il-ġustizzja u riabilitazzjoni. Għalli dan il-programm jgħin biex jitneħħew diskriminazzjonijiet li kienu jeżistu billi sal-lum dawn ix-xorta ta' djar kienu disponibbli biss għal priġunieri rġiel. Għalli nsab sodisfatt li ħadd huwa jitlef iċ-ċans li jiġi mejjun biex jerġa' jiġi lura fuq saqajh. Iċ-Chairperson ta' Rise Charles Mifsud iddeskriva l-ftehim bħala trakkward ieħor importanti fil-ħidma tal-Fondazzjoni. Din l-inizjattiva hija parti mill-politika tal-Gvern li jinvesti fil-proċess ta' riabilitazzjoni sabiex iktar persuni jingħataw l-opportunità li jintegraw b'suċċess lura fis-soċjetà.